L-istituzzjonijiet indipendenti għandhom jagħmlu xogħolhom. Dikjarazzjoni ċara tal-President tar-Repubblika Mary Louise Colero Preca li l-għada li semmit f'attività partiġjana tal-Partit Nazzjonalista iltaqet mal-Prim Ministru u l-kap tal-Oppożizzjoni. Il-President saħqet li Malta hi demokrazija fejn il-liġi trid tapplika l kulħadd u tenniet li hi mhix se tagħmel dikjarazzjonijiet fuq din il-materja. Kien hawn li saħqet li dan biex l-istituzzjonijiet indipendenti jagħmlu xogħolhom. Il-President tar-Repubblika żiedet li bħalma stqarret kemm il-darba il-poteri tal-President ta' Malta huma limitati mill-Kostituzzjoni nnifisha u hi se teżerċita dawk il-ftit poteri mogħtija lilha. Ikkummenta dwar din il-laqgħa u iktar minn hekk il-Prim Ministru Joseph Muscat. Jien mal-President ikolli diskussjonijiet ta' sigwit u ħajkolli diskussjonijiet illum m'għandi l-ebda tip ta' problema illi nagħmel hekk. Jien kumment wieħed fuq dan il-punt u mhux ħankummenta aktar. Jien ili minn nhar il-ħamis suġġett jiena u l-familja tiegħi ta' kalunja sħiħa, għadni qed nistenna prova waħda ta' dan kollu, mhux ħanħalli min ikompli jagħmel ħsara lil pajjiżna mbagħad iktar fuq kollox pajjiżna ma mbagħad wara ukoll li personali u lill-familja tiegħi. Barra minn hekk jien qed inħalli u ħanħalli l-istituzzjonijiet tal-pajjiż mod indipendenti biex jaslu għal konklużjonijiet tagħhom li qed jinvestigaw għandi kull fiduċja fil-qrati illi jagħmlu l-investigazzjonijiet kollha tagħhom. Nerġa' ngħid nisfida u nittama illi min ħareġ dawn il-qlajiet fil-konfront tiegħi jissostanzja sa issa ilu minn nhar il-ħamis laqqas prova waħda.